Raġel ta' 43 sena minn Rabat jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kien involut f'inċident ta' traffiku f'San Pawl il-Baħar. L-inċident seħħ l-ħabta ta' sija tal-ħamis filgħodu fi triq Burmarrad. Mill-ewwel sħarriġ irriżulta li r-raġel li kienet isuq mutur tal-għamla Yamaha direzzjoni lejn il-Mossa għal xi raġuni ħabat f'bankina. Pulizija li kienu għaddejn fuq ronda fl-istess lokalità sejħu għall-assistenza medika u tawn l-ewwel għajnuna fl-imkien ma' xi persuni illi kienu fuq il-post tal-inċident. Fiftit tal-ħin wara tim mediku kien fuq il-post, ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei fejn ġiet ċertifikat illi sofra ġrieħi serji. Bil-każ kien informat il-Maġistrat tal-Assajn Farrugia li ħatar inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. U f'inċident separat li seħħ fil-5 tal-ħamis filgħodu f'Ħażebuġ, raġel ta' 34 sena minn Witilajn weġġa' ħafif f'inċident bejn 4 vetturi, inkluż van li kienet iġorr żiemel. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li l-vettura għal xi raġuni tilfet il-kontroll waqt dieħla f'numru ta' vetturi. Dan bil-konsegwenza li mal-impatt iż-żiemel li kienet jinġar minn van ta' tip Toyota Hilux ħarab minn fuq il-post. Madankollu iż-żiemel inqabad ftit tal-ħin wara ittieħed għand veterinarju. It-tlet irġiel l-oħra li l-età tagħhom tvarja bejn 33 u l-50 sena ma weġġawx. Fuq il-post intalbet l-assistenza tal-Protezzjoni Ċivili minħabba żjud li kien hemm fi triq kawża tal-inċident.